Il-Gvern Malti jidħol f'kontroversji oħra, din id-darba fuq Sinna ta' Xark. Għal darba oħra pajjiżna reġa' spiċċa fil-midja internazzjonali tort tal-Ministri Laburisti. Fil-fatt kien il-Ministru José Herrera illi talab sabiex Sinna preistorika ta' Xark li kienet instabet f'pajjiżna tingħata lura lill-poplu Malti. Dan wara li din is-sinna fl-aħħar jiem ingħatat bħala rigal lil Prinċep George. Din is-sinna kienet instabet minn Sir David Attenborough waqt btara f'pajjiżna fis-snin 60. U maħsub li din is-sinna tmur lura madwar 23 miljun sena. Il-Ministru Herrera qed jgħid li din is-sinna għandha tkun irritornata lejn Malta sabiex tkun esebita f'mużew lokali. Għalhekk qal li se jagħmel minn kollox biex din is-sinna tinġab lura f'pajjiżna. Għalkemm aktar tard mal-ġurnata l-istess Ministru għamel U-turn fuq il-pożizzjoni li kien ħa huwa stess. Meta mistoqsi dwar din il-kontroversja li ddominat il-faċċati tal-ġurnali Ingliżi, il-Prim Ministru Robert Abela iddeċieda li jfarfar fuq il-Ministru tal-Kultura. Tas-Sinna tax-Xark għal xiex iridu noħdu lura ħna di. Naw il-Ministru Herrera naħseb kien ikun iktar li l-saqsija lilu dik. L-opinjoni tiegħek fuq rat? Saqsija lilu dik id-domanda jien għandi nitkellem jew naturalment nifhem li fejn m'hemmx li noħolqu kontroversi nevitaw li noħolqu. Ma taqbilx mal-konferenza. Nevitaw li noħolqu kontroversi bla bżonn. Fi kliem sempliċi Abela qed jgħid li din kienet kontroversja li stajna ngħaddu mingħajrha. Għalkemm naqas milli jgħidilna jekk ma jaqbilx mal-pożizzjoni li ħa il-Ministru Herrera.